Sa ftit tax-xhur ilu kien il-5 kummissarju fi żmien Joseph Muscat bħala Prim Ministru. Illum Cutajar jinsab taħt investigazzjoni kriminali minħabba li kiġiż mill-korp wara l-assassinju ta' Daphne Caruana Galizja. U f'nofs dan kollu Cutajar iddeċida li jagħti intervista lill-ġurnal Times of Malta għaliex skontu issa too much. Fl-intervista Cutajar pratikament ammetta li kixef kollox meta ddiskuta ma' Edgar Brincat, persuna viċin Melvin Theuma, li l-Pulizija kienu jafu bir-recordings tal-middleman. Ħassejt peress li jiena naf li u jaf lil Melvin, il-marsa ta' ġifieri, il-tiġri ta' żwiemel, jiena ħassejt li għandi nistaqsih. Edgar Brincat, magħruf bħala lill-Ġojja, kien jaf eżatt fejn joqgħod il-Kummissarju. Fl-antik darba niftakar kien jaf. Pero l-ewwel darba li ġiet darsa fejn jiena, l-ewwel darba li minn ma jafx fejn noqgħod jiena. Cutajar ammetta wkoll li hu iltaqa' ma' Brincat aktar minn darba. Pressat biex jgħid kien xjaf li l-assistent tiegħu Silvio Valletta kien biċċa waħda ma' Jurgen Fenek, Cutajar wieġeb hekk. No way. Lanqas ma kien jaf li Reja Kwelina li kien imexxi l-Economic Crimes Unit ukoll kien qrib Jurgen Fenek. Kont naf li jafu. Għaddaj sa xkun il-Kummissarju tkun taf kollox. Dwar jekk kienx kellem lil Kembri dwar il-każ, l-eks-Kummissarju jgħid li ma x'Kembri tkellem biss dwar proklami. U mistoqsi rigward ir-rapporti tal-FIU dwar ħasil ta' flus u tixħim, Cutajar għalhekk. Jiena ngħidlek oħra, għax jgħidu Kummissarju fil-kexxu u da kollu fis-serijieta. Fost ir-rapporti pendenti li għadha ma tgħidet l-ebda azzjoni konkreta dwarhom hemm dawk marbuta mal-kumpaniji sigriti fil-Panama tal-eks-Ministru Mizzi u l-eks-Chief of Staff tal-Prim Ministru Kembri. U qal li l-investigazzjonijiet dwar dawn ir-rapporti għadhom għaddejjin. Cutajar li kien l-ewwel u sa issa l-uniku wieħed li jidher li qed ibagħti l-konsegwenzi tal-intriċċi marbuta mal-assassinju ta' Daphne Caruana Galizja kellu jirriżenja minn Kummissarju f'Jannar. Skont Cutajar u reżenja għax kif laħaq Byron Camilleri Ministru tal-Intern, l-ewwel ma staqsewh kien jekk hux se jżomm lil Cutajar bħala Kummissarju. Immedjatament wara riżenja tiegħu il-Prim Ministru Robert Abela ħattru konsulent fil-Ministeru tal-Intern biex it-tnejn tard filgħaxija keċċih wara li ftit qabel kien issospendih. Bil-Partit Nazzjonalista jgħid li issa fl-aħħar bħal donnu li l-Gvern stembaħ.